Il-Korporazzjoni Nazzjonali taż-Żejt Libjana ħabbret li ingaġġat kumpanija speċjalizzata biex tieħu ħsieb l-Arctic Metegas, it-tanker Russu li qed jinġar lejn il-kosta Libjana. It-tanker li ġarrab sarat kbar wara attakk bid-drones li allegatament telqu mill-kosta Libjana ilu jinġar mill-kurrent fiċ-ċentru tal-Mediterran għal dawn l-aħħar 15. L-erba' l-Aġenzija għall Protezzjoni Ċivili Taljana qalet li t-tanker daħal fiż-żona ta' tiftix u salvataġġ f'Libjana. Fi stqarrija, il-Korporazzjoni Nazzjonali taż-Żejt Libjana qalet li t-tanker se jiġi rmunkat f'Port Libjan u żiedet li l-faċilitajiet Libjani taż-żejt mhumiex f'riskju ta' tniġġis. Qalet ukoll li r-riskju ambjentali jista' jiġi kkontrollat. Għal dan il-għan ħabbret li twaqqaf ċentru ta' koordinament kompost mill-awtoritajiet relevanti. Il-ġimgħa uffiċjali Taljani qalu li t-tanker qed iġorr 450 tunellati ta' heavy fuel oil flimkien ma' 250 tunellati ta' diesel u ammont ta' gass LNG. Aktar kmieni din il-ġimgħa l-Prim Ministru Robert Abela flimkien mal-mexxejja tal-Italja, Spanja, il-Greċja u Ċipru talab li l-Unjoni Ewropea għal azzjoni aktar koordinata fil-każ tat-tanker Russu. Fittra li l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen, il-mexxejja tal-Med5 qalu li dan mhux każ li jista' jitqies bħala fula f'qara, iżda sfida komuni li qed toħloq riski reali għall-Mediterran.